L-Aġenzija Identity Malta ċaħdet b'mod kategoriku li rrevukat ir-residenza ta' persuna li fil-qorti qed toħroġ b'diversi allegazzjonijiet dwar l-elezzjoni ġenerali. Filwaqt li ċaħdet ukoll allegazzjonijiet infondati li saru fil-konfront tagħha fir-rikors fil-qorti, fi stqarrija Identity Malta spjegat li għal kontrarju ta' dak allegat, il-permess ta' residenza temporanju ma ġiex imġeddet mill-persuna konċernata nnifisha. Fil-fatt, anke jekk kif wieġbet għal mistoqsijiet mit-Times u mingħajr ma kixfet l-identità tal-persuna, Identity Malta sostniet li l-applikant ma sottomettix id-dokumentazzjoni neċessarja biex il-permess ta' residenza tiegħu jiġi mġeddet, dan minkejja wkoll ġie notifikat minn qabel b'dan in-nuqqas tiegħu. Brabta mal-allegazzjonijiet li jikkonċernaw l-aħħar elezzjoni ġenerali, Identity Malta ċaħdet ukoll fl-istqarrija tagħha li Reġistru Pubbliku naqas milli jipproċessa notifiki ta' mewt. Fil-fatt iċċarat li Reġistru Pubbliku jipproċessa kwalunkwe notifika ta' mewt li tasal għandu u skont proċeduri stabbiliti. Ma' notifika tal-mewt ir-Reġistru Pubbliku jiġbor ukoll il-karta tal-identità tal-persuna deċeduta. Din iċ-ċaħda għall-allegazzjonijiet tal-persuna li tiġi riferuta bħala Aziz mhijiex l-unika waħda. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija rinomata eCabs, Andrew Bezzina, sostna li l-allegazzjonijiet mill-istess persuna rigward il-kumpanija huma kompletament bla bażi u gidba sfaċċata. Sostna wkoll qed jirriserva dritt li jieħu azzjoni legali. Sadan it-tant il-Kummissjoni Elettorali fi stqarrija separata sostniet li ħadet nota ta' dak ir-rapportat fil-mezzi tax-xandir dwar ir-rikors ippreżentat fil-qorti tal-Maġistrati b'allegazzjonijiet ta' prattiċi irregolari fil-ħruġ tal-karti tal-identità. Il-Kummissjoni Elettorali temmettejt li qiegħda ssegwi mill-qrib l-iżviluppi ta' dan il-każ u ddikjarat li lesta tikkopera bi sħiħ kemm il-darba ikun jeħtieġ minnha.